iċċeb, inti s-sebbaħni l-ħolqien, jisalmulek l-art u s-sema, kull filgħodu l-oħla l-sin. Ja mulejja nisik ħaj, għalix int tal-ħajja s-sid, fik is-seta, fik il-ħnina, jintfaw wara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu ammen, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis u nixtieqilkom l-għodwa tajba, nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umilta fi skit ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddies għal ruħ oħtna Mej Buħaġar. Nitolbu. Nitolbuk Mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'emejjel tajba b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għar mill-littra ta' San Pawlu Apostoli Rumani, Eżis, xinejdu mela li sab Abraham il-missier tagħna skont il-ġisem, li kieku Abraham kien iġġustifikat bis-saħħa tal-opri kien ikollu biex jiftaħar, imma mhux quddiem Alla. Għax xi tgħid l-Iskrittura? Tgħid li Abraham emmen lil Alla u kien magħdud lilu b'ġustizzja. Il-ħlas lil min jaħdem ma jingħadlux bi pjaċir, imma b'dejn. Iżda min bla ma jagħmel opri jemmen lil Alla li jiġġustifika lil min hu ħażin, din il-fidi tiegħu tingħadlu b'ġustizzja. Hekk ukoll David jgħid kemm hu ħieni l-bniedem li Alla jqisu b'ġust mingħajr l-opri. Ħinja dawk li dnubietom maħfura u li ħtijietom mottija. Ħieni l-bniedem li l-Mulej ma jodlu ebda dnub. Il-kelma tal-Mulej. Mulej int ken għalija. Mulej int ken għalija. Ħieni l-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu d-dnub tiegħu mistur. Ħieni l-bniedem li jebda ħażen ma jodlu l-Mulej u ma għandu ebda f'qalbu. Mulej int ken għalija. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jiena għedt quddiem il-Mulej nistqar ħtijieti u int ħfirtli l-ħażen ta' dnub tiegħi. Mulej int ken għalija. Ifirħu twajbin u tennew fil-Mulej, għajtu bil-ferħ, intom il-koll ta' qalbkom safja. Mulej int ken għalija. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħatkun Mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi it-tama tagħna. Alleluja. Il-Mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien in-nies bdiet tinġabar bl-eluf, kulħadd jaffeċ fuq xulxin. U Ġesu qabad jgħid l-ewwel nett lid-dixxiepli tiegħu: ilqgħu irwieħkom mill-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wiċċ bieħor tagħhom. Xejn mhu motti li ma jinkixifx u xejn mhu moħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk kull ma tkunu għedtu fid-dlam għad jinstema' fid-dawl, u kull ma tkunu tkellimtu fil-widnejn fil-kmamar ta' ġewwa għad jixxandar minn fuq il-bjut. Dan ngħidilkom ħbieb tiegħi, tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem u mbagħad ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħa ngħidilkom jien minn min għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara jkun qatlek għandu s-seta jixħtek ġol infern. Iva ngħidilkom minn dan ibżgħu. 5 asafar tal-bejt mhux 2 soldi jinbiegħu, u anqas wieħed minnhom ma hu minsi quddiem Alla. U intom sax-xagħar ta' raskom kollu magħdud. Xejn la tibżgħu, għax intom aktar minn ħafna safar tal-bejt tiswew. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Naħseb eżisħuti waħda mill-iktar affarijiet li tweġġana fil-ħajja hija meta xi ħadd ma jkun sinċir magħna. Meta xi ħadd jikdbilna. Meta xi ħadd allura jqarraq bina. Però kemm ħaġa li tweġġalek qalbek tinduna li qegħdin ngħixu f'dinja li tibża mhux mill-gidba fija nnifisha, imma mill-fatt li tinqabad. Jekk tikdeb ma tinqabadx, ħafna jaħsbu ma ġara xejn. Ma ġara xejn. Imma eżisħuti fil-fatt mhux hekk u x'hekk. Qegħdin ngħixu f'dinja fejn li tqarraq jew li titħaq b'dak li jkun u x'hekk hija xi ħaġa moda ħanejdu hekk. Qegħdin ngħixu f'dinja li biex titla' l-fuq u takkwista ma jimpurtax għax tqarraq jew titħaq jew tweġġa' lil dak li jkun. U għalhekk eżisħu titlifna l-kuntentizza ta'. Għalhekk tlifna l-kuntentizza. Għax fejn m'hemmx sinċerità u fejn m'hemmx onestà ma jistax ikun hemm paċi. San Pawl fl-qari tal-lum qed ikompli ma' dak li smajna l-bieraħ u x'hekk. Qed ikompli jgħidilna li mhuwiex l-opri tal-liġi, l-opri tajba jiġifieri li jaqblu mal-liġi li jiġġustifikawna quddiem Alla. X'jiġifieri din li tiġġustifika? Jiġifieri li minn midneb ta' bnedmin li aħna midinbejn nibdew niġu maħfura u nintoġbu quddiem Alla. Minn dlam insiru dawl. L-ebda azzjoni umana ma tista' tibdilna u minn dlam ta' minna dawl eżisħuti l-ebda azzjoni umana u x'hekk. Laqqas l-azzjonijiet tajbin kollha tal-bniedem flimkien. U għalhekk San Pawl qed jgħidilna li u x'hekk l-emejjel tal-liġi ġiex wieħed jipprova jagħmel ħiltu kollha biex jobdi l-liġi mhumiex biżżejjed. Infatti jgħidilna San Pawl u x'hekk għax tgħid l-Iskrittura tgħid li Abraham emmen lill-Alla u kien magħdut lilu b'ġustizzja. Mbagħad iġiblna l-eżempju anke ta' David. David li jgħid ħin ja dawk li dnubietom maħfura u li ħtijietom mottija, ħin il-bniedem li l-mulej ma jodlu ebda dnub li l-mulej jaħfirlu. Jekk aħna ma nirċivux il-maħfra quddiem Alla, l-ebda mil tagħna eżisħuti ma jista' jkollu valur quddiem Alla. Mena il-ġustizzja jew il-ġustifikazzjoni jekk tfisser il-maħfra. Li Alla jaħfrinna li minn midinbejn u biss jista' jeħlisna mid-dnub, mid-dlam u x'hekk. U jagħmilna ġusti quddiemu u x'hekk inaddafna mid-dnub, jagħmilna nixbħu lilu. U din hija s-sinċerità, din hija l-verità.
li ħafna mill-Farizej ma kinux jaċċettaw. U x'hekk. Il-Farizej li għalihom kollox mibni fuq li tosserva l-liġi, mhux li Alla jaħfirlek, għax huma minn għalihom li huma xi perfetti xi qaddisejn. U għalhekk Ġesu jgħidilna u x'hekk. Ilqgħu irwieħkom mill-ħmira tal-Farizej, jiġifieri mill-wiġġ ieħor tagħhom. Għaliex kienu wiġġ ieħor il-Farizej, kienu midinbejn? Midinbejn iktar minn ħadd ieħor, għax ma jafux iħobbu, ma jridux iħobbu, u fl-istess ħin jagħmluha ta' qaddisejn. Jagħmluha ta' dawk li għandhom dritt jippuntaw subaħħhom. Jagħmluha ta' dawk li għandhom dritt jikkundannaw, u jaraw il kulħadd ħażejn minn barra huma. U x'hekk. Dak li qed jgħidilna Ġesu llum. Eżis ħut llum nixtieq nagħmel hekk din l-istedina appell lilu u lilkom. Aħna kemm itteħidna mid-dinja, aħna li għadna nieħdu sehem fil-quddiesa li nsegwu l-quddiesa fuq it-televiżjoni, fuq ir-radju ma nafx. Aħna li rridu nissejħu nsara. Aħna li ngħidu li aħna dawk li nemmnu. Kemm nemmnu fil-verità, kemm aħna onesti, kemm aħna sinċiri ma' xulxejn. Kemm jiena lest li meta żbaljajt, meta dnibt ngħid skużani, żbaljajt. Jew imbexkel u nqarraq biex nagħti d-dnub tiegħi u nidher perfett quddiem ħadd ieħor kif kienu jagħmlu l-Farizej wara kollox eżis ħuti. Jekk nibqgħu ngħixu f'dinja hekk, eżis ħuti, dinja li ħsiba biex tqarraq, dinja eżis ħuti li ħsiba biex tidher sabiħa minn barra biss, mbagħad minn ġewwa ma jimpurtax għax jekk jiena nikdeb u nqarraq u nweġġa' li ħadd ieħor sakemm ma nqabadx. Kien nibqgħu ngħixu f'dinja hekk, il-kuntentizza ħatibqa' taħrab minn qalbna eżis ħuti. Għax il-kuntentizza mhux limit li jagħtuna jekk jiena nikdeb u nqarraq u ma nqabadx. U ħadd ieħor qiesni bħala l-aħjar persuna, xorta mhix ħattini l-kuntentizza dik ta'. Għax Alla jaf li jiena m'iniex onest u jien naf ukoll. Jien x'kien immitt rasi fuq l-imħadda naf li m'iniex bniedem onest, anke jekk ma ninqabadx. U llum jew għada ninqabad ukoll ta' li m'iniex onest. Eżis ħuti jew nagħmlu l-isforz aħna ta' li f'dinja li forsi ma tantx għadha tapprezza l-onestà u s-sinċerità. Li f'dinja ħsiba biex tqarraq inkunu jiena u int li nagħmlu d-differenza. Ejjew nibdew aħna. Ejjew anke meta huwa skomdu, għax hemmhekk il-bravura, skomdu li tkun onest, imma jiena xorta nagħżel l-onestà u s-sinċerità. Skomdu li ngħid il-verità, imma jiena xorta nagħmel ħilti biex ngħid il-verità. Eżis ħuti. Ejjew għalhekk nitolbuh bil-qalb illum il-mulej u xekk biex ibedna minn Alla ħares qatt il-ħmira tal-Farizej jew il-wiġġ ieħor tagħhom. Għax anke jekk nitħaq bid-dinja, balla ma nitħaqx. U llum jew għada rid nidher qudiemu u nagħtih kont ta' ħajti. U ħajti tidher u xekk. Smajtux qalilna Ġesu dak kull ma tkun wettu fid-dlam għad jinstema' fid-dawl u kull ma tkunu tkellemtu fil-widnajn u fil-kmamar ta' ġewwa għad jixxandar fuq il-bjut. Meta nidhru quddiem Alla ħajjitna kollha tidher kif inhi. Ma nistgħux inqarqu iktar, ma nistgħu nidħu b'ħadd iktar. Allura jalla eżis ħut nkunu aħna li nkunu nsara veri billi nażlu s-sinċerità, l-onestà, l-imħabba, għax mingħajr sinċerità u onestà m'hemmx imħabba. Ħanqumu bil-wieqfa jogħġobkom biex nresqu t-talbit tagħna lill-mulej. Ħuti Jeżies, is-salvazzjoni mhix frott tal-isforzi tagħna kif qalilna San Pawl, imma don tal-imħabba tal-Alla li jagħtihulna b'xejn, mogħtija lilna b'xejn, imqawwijin minn din l-imħabba. Inresqu qudiemu dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu isma'na Alla tas-salvazzjoni tagħna flimkien. Isma'na Alla tas-salvazzjoni tagħna. Sabiex il-Knisja ma tikkondizzjonax ruħha minn programmi umani, ma bħala għaddejja tal-kelma li s-salva tħabbar l-Evanġelju fil-milja kollha tiegħu nitolbu isma'na Alla tas-salvazzjoni tagħna. Sabiex il-bniedem jaraf japprezza u jħobb dejjem iżjed il-ħajja bħala don tal-ħallieq nitolbu isma'na Alla tas-salvazzjoni tagħna. Sabiex il-morda u l-anzjani li jħossuhom ma jiswew iżjed għal xejn fis-soċjetà jifhmu l-valur li għandu kull ġurnata f'għajnejn Alla nitolbu
isma'na Alla tas-salvazzjoni tagħna sabiex din il-komunità nisranija titqawwa dejjem iżjed fil-fidi u fl-imħabba jew tistenna lil mulej jerġa' jiġi fil-glorja. Nitolbu isma'na Alla tas-salvazzjoni tagħna. Żewġ talbiet imħeġġa llum li nixtieq nafda f'idejn l-om tagħna Marija meqjuma f'da s-santwarju ta' Pinu. L-ewwel nett tal-tarbija f'Melbourne l-Awstralja li għandha bżonn tat-talb tagħna. Hekk jiena nħoss li l-Madonna għandha soft spot għat-tfal, hekk nitolbuha bil-qalb biex dit-tarbija tat-twelejt li għandha bżonn id-don tal-fejqan, Omna Marija tidħol għalina u għalija quddiem Alla. U t-tieni nitolbu għax-xita. Hekk ħadd ħafna pjaċir persuna daħlet tfakkarni biex nibdew nitolbu għax-xita. Eżis ħuti għandna bżonn nitolbu għax-xita ta' xartna ħadd inbidel f'deżert. Hekk minkejja li forsi ħtija tal-bniedem din il-bidla kollha mhux forsi żgur li ħtija tal-bniedem din il-bidla kollha fil-klima. Aħna n-natura ma apprezzajnijiex u ma rrispettajnijiex u qiegħda ddur kontra tagħna. Mhux hekk. Inti tittiekol dak li titfa' fil-borma jgħid il-Malti u hekk qed jiġrilna. Però mulej jkollok ħnina minnha. Tħares lejn dnub tagħna. Ibatilna x-xita li artna tant teħtieġ. U għenna ħankunu iktar sensittivi u nuru iktar rispett lejn in-natura. Nkomplu nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-art imqazza, għal paċi fl-Ukrajina. Nitolbu għas suċċess spiritwali tas-sinodu biex tabaħ il-Knisja tkomplu tkun il-vuċi tal-Alla fid-dinja, il-preżenza tal-Alla, l-imħabba tal-Alla fid-dinja tagħna mimlija tgerfejx u t-taħwejt. Min qalbna nsellmu lilkom eżis ħutna ma' quddiem magħna permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, mod speċjali jintkom l-anzjani, il-murda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżis ħuti. Wek fiskiet mimlijin fiduċja f'Alla li tant iħobbna u f'Omna Marija, jew lil mulej jinresqulu it-talba personali tagħna. U Alla missier li bat lil-libnek fid-dinja biex iwettaq il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni, enna sabiex nifhmu dejjem iżjed il-misteru tal-mewt tiegħu ħalli jkollna sehem miegħu fil-qawmien u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla l-dejjem. Bil-misteru tal-ilma u l-imbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejdin noffrulek, naddafni mulej minn żuniti u dnub tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek uliedek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja, nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa
nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bl-għajda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u mit-ċokon tagħna nitolbuk lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar ruħ Mej Buħaġar. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti minn tħobbu ma tikdiblux ta' ma tqarraqx bih, jiġifieri Alla ħares qatt min aqarraq fil-familja min jikdeb, jagħmel mistoqsija kemm inħobba l dil persuna jien. Min aqarraq b'xi ħadd min jikdeb kien min kien. Jistaqsi ftit lilu nnifsu lili nnifsi ħalla ħares qatt nikdeb. U x'hekk. Jiena verament għandi l-imħabba f'qalbi jew le. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. U x'hekk. Ħanejdu t-talba tal-missierna b'xewqa li ta' bilħaq ngħixu tawliet il-missier tagħna tas-sema ta' aħwa ta' xulxejn, fl-imħabba fir-rispett, fl-onestà u fis-sinċerità fl-imkien. Din ix-xewqa tagħna nesprimuha lil Alla missierna, ngħidu, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem kien maħdem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew kienna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħaresni minn ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu ħaresni minn ħajja ta' dejjem. Grazzi bil-qalb mulej tal jogħġbok tiġi ġewwa fina, xi grazzja kbira, ħaġa waħda mal-mulej. Illum il-ġimgħa
Eżis ħutija u niftakru f'dak li jgħidilna San George Preka li Ġesu msallab huwa l-ktib il-kbejr quddiem Kajfa seta' jikdeb gidba Ġesu u salva ħajtu ma m'għamilx għal il-verità. Ġesu ta' ħajtu għal verità. Ħanqumu bil-wieqfa u nsellmulu bil-qalb lil Ġesu msallab billi ngħidu naduraw o Ġesu u imberkuk. Naduraw o Ġesu u imberkuk. Naduraw o Ġesu u imberkuk. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tgħajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.